L-aħħar ċifri juru li tul l-2008 21% ta' dawk li mietu kienu vittmi ta' mart relatat mal-qalb. Il-mart tal-qalb huwa relatat mal-istil ta' ħajja li wieħed jgħix. Importanti ħafna it-tip ta' ikel li wieħed jikkonsma. Bażikament in-nies jiġu jtuna sigarett u jieħdu frott b'xejn biex tafint bħala inċentiv għal saħħa aħjar. Apparti dawn il-pariri huma importanti t-testijiet bħal pereżempju dak għaz-zokkor fid-demm. Niswabjaw is-seba' bil-alkohol. Waqt li il-kollega tiegħi jagħmel labra ġdida, importanti ovvjament dejjem tuża labra ġdida fil-magna. It is very simple, dawn l-affarijiet jistgħu jagħmluhom id-dar, ħafna nies għandhom diġà kits. Imbagħad kemm poġġi fil-labra u tost Ingliża żgħira. Ta' kollox. U tistenna l-monitor ovvjament li jaqra il-reading. It-tfal għandhom jiġu mrawma sa minn età żgħira biex ma jibżawx mit-tabib. Din l-attività li tellet fit-triq biżazza mill-istudenti tal-mediċina saret appuntament annwali. Fost dawk li żaru l-attività kien hemm il-mexxej laburista Joseph Muscat li bħal ħafna oħrajn għamel ukoll it-test għaz-zokkor fid-demm.